Dominazzjoni femminili, għax kif għallet koraġon, dwet biskenna raġel u marra, iva. Mela, Debbie, n-gost naġenera manpower mela biex jira u kollu. Kif tikkumpara xina mużikali ta' da' żmien għazmin li kont kanta fejn inti meta kont għadek żgħira ovvjament. Għax issa matura, le, ma tlekx qed tikber, matura issa. Għax jiena l-Vittoria niftakru vera du żgħir, vera tifel żgħir. Ija. Kantant bravu dejjem. Thank you. Naħseb aħna kellna affarijiet li forsi llum m'għandhomx. U llum għandhom ċertu opportunitajiet li aħna dak iż-żmien ma kellniex. Però jiena nemmen li live u grazzi hawnhekk il-Marks Peter Lucas u l-band kollha li dawn iż-żgħażagħ jitrawmu fil-live huwa importanti ħafna. Aħna hekk bdejna, aħna dejjem inkantaw mal-live bands, inkantaw fil-lukandi, fuq it-televiżjoni dak iż-żmien kienu bdew kollox live. Diversi stazzjonijiet varji u kollox live. Allura naħseb l-esperjenza li jieħdu ma' live band lilhom tippreparhom tajjeb ħafna u anki jekk ikun hemm xi ħaġa differenti huma se kun jafu kif jaddattaw. Jiddixxiplinaw iktar irwieħhom. Mela, Emilia,
Mistoqsija għalik, naqa kreattiva, tkun kreattiva insomma. Dik ikun flus ma kienux problema. X'rigal tixtrila l Debbie Sherry? Rabbi xi vaganza l-Bahamas mill-familja. U mal-familja, ġivi mhux waħdek biss. Unaħodha miegħi, ġitek tajba wkoll Emilja, rajtek? Kollox, għal-Bahamas kollox qartlek, ġifieri. Bil-post kollox. Bil-post kollox. Preċiża. U mela biex xira, u għarkem taħdem u għarkem ħadmet ukoll Debbie. Proset ħafna għers l-kontu magħna u proset congratulations Emilja, ta' take care, lejla tajba. Corazon għalik? Amelia, fil-kas jekk il-flus mhux problema tista' tħallsilna kollha, le? Mhux hekk? Le, ara. Mela, fl-2013